Lil Joseph Muscat kont ngħidlu kollox, ma kont naħbilu xejn. Hekk xehed dak li kien biċċa waħda mal-eks Prim Ministru u li skont l-istess Muscat kien ukoll ir-raġuni li hu kellu jwarrab. Keith Schembri fil-Qorti tul il-ġurnata ta' tnejn qal li lil Muscat kien qallu ta' min kienet 17 Black minkejja li l-eks Prim Ministru da mix-xhur jinsisti li ma kienx jaf ta' min kienet il-kumpanija kontroversjali. Tul l-istess seduta fejn għamel aktar minn 6 sigħat jixed, Schembri spiċċa kellu wkoll jammetti li Karwana Galizja kienet taf eżatt x'kienet qed tgħid meta żvelat li d-deċiżjoni dwar l-elezzjoni bikrija tal-2017 kienet diġà ttieħdet f'Jannar jew frar. Dan ħareġ fuq domandi li kienu qed isiru mill-avukati Jason Azzopardi u Therese Komodini Kakija. Dan ifisser li d-deċiżjoni dwar l-elezzjoni ittieħdet qabel saru l-allegazzjonijiet dwar il-kumpanija Egrant, kuntrarju għal dak li dejjem insista dwaru Muscat li d-deċiżjoni ttieħdet f'April minħabba Egrant. Li t-leminija ta' Muscat ikkonferma li l-eks Prim Ministru kien fost il-persuni li kemm il-darba kienu jkunu ir-razzetta Jurgen Fenek, apparti Silvio Valletta u Edward Zammit Lewis. Schembri minn fuq il-pedana għażel ukoll li gideb lill-Edward Cicluna meta qal li l-eks Ministru tal-Finanzi kien parti integrali mill-ftehim dwar Vitals u mhux kif xehed Cicluna nnifsu meta qal li l-ftehim kien diġà fatta meta wasal qudiemu u quddiem il-kumplament tal-kabinett. Anke dwar il-Kitchen Cabinet Keith Schembri gideb lil Cicluna u qal li dan qatt ma eżista. Min tiegħu qal li qatt ma kien involut fil-ftehim dwar il-beħ tal-isptarijiet. Taħt ġurament Keith Schembri qal li qatt ma ra rabta bejn 17 Black u l-Electrogas. Mistoqsi dwar ir-riżenja tiegħu Keith Schembri qal li hu kien ilu li ħada din id-deċiżjoni u li kien għaraf lil Muscat dwar dan f'dak il-famuż lejl li mar id-dar tal-eks Prim Ministru fejn għamel is-sigħat biex ftit wara ġie miġbur mill-pulizija mir-residenza tiegħu fil-Mellieħa. Hekk kif intemmet is-seduta ta' tnej il-ġurnalisti li kienu ilhom is-sigħat jistennew pruvaw jieħdu l-kummenti ta' Schembri dwar ix-xhieda tiegħu. Tell the police you knew who owned 17 Black. Edward Cicluna kien gideb meta kien qed jitkellem fuq Vitals. Iżda Schembri baqa' fomu siket sakemm daħal fil-karozza li kellu tistennih biex imbagħad kellu joqgħod jistenna sakemm vettura li kienet fin-nofs saqet biex ċedietlu triq. Sa dan it-tant hekk kif it-tlieta jiskadi t-terminu oriġinali mogħti li l-inkjesta pubblika dwar l-assassinju ta' Daphne Caruana Galizja, il-bord permezz ta' digriet għarraf lill Prim Ministru li qed jestendi żmien biex titkompla din l-inkjesta. F'komunikat skjett u dirett lejn il-Prim Ministru, il-bord saħaq li jeħtieġ li jitħalla jagħmel xogħlu b'serenità u mingħajr ma ssirlu pressjoni mingħand ħadd. Il-bord insista li tfittxija għall-verità m'għandha qatt tpoġġi kundizzjonijiet fuqhom. Fid-digriet li mħalfin insistew li kull tentattiv biex jiġu limitati jew estiżi dawn it-termini ta' referenza huwa għalhekk inaċċettabbli u li kull tentattiv ta' din ix-xorta dirett jew indirett jitqies li hu intis biex ifixkel il-kors tal-ġustizzja u se jkunu qed jirribattuh. Il-bord qal li kien marraf mill-pulizija li dejta ġdida li nġabret minn tamir elettroniku jista' jgħin f'din l-inkjesta u li din se tkun għand il-qorti sa nofs Jannar. Iż-żewġ membri tal-bord li huma rtirati ċ-Chairman Michael Malija u l-eks Prim Imħallef Joseph Said Pulicino it-tnejn offrew li ma jeħdux aktar l-onorarja li qed jingħataw biex jippreżjedu fuq dan il-bord. Dan biex jirribattu l-perċezzjoni żbaljata li din l-inkjesta qed ittula għal xejn. Id-deċiżjoni dwar jekk l-onorarja jibqgħux jieħduha tpoġġiet f'ħoġor il-Prim Ministru.